mit-2 sal-Ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Sem tal-Missir, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. L-odwa tajba qabel xejn u nilqakom għal din ċelebrazzjoni tal-Eukaristija. Qabel xejn jisimni Fadla John Avellino mill-Parroċċ tal-Birgu illi hekk tal-għodu qed ninaqgħod magħkom biex nitolbu mulej flimkien ħalli jaqaf magħna festa speċjali llum. Il-festa ta' bniedem li kien fostna San Ġwan Pawlu it-Tieni, il-Papa tant għażiż għalina l-kolek, illi kif nafu kien bniedem illi biddel l-istorja tal-Ewropa biex mhux tad-dinja wkoll u illum huwa ddikjarat qaddiż. Nitolbu l-Papa hekk Ġwan Pawlu it-Tieni jew San Ġwan Pawlu it-Tieni biex jaqaf magħna, jkompli jbierek in-nazzjon Malti u jgħinna biex niskopru aktar imħabba tal-għalina. Natu bidu għal din ċelebrazzjoni bħas-soltu, narfu li żbalji tagħna quddiem Alla u b'umiltà nitolbuh maħfra għalihom. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer il kulħadd mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ma tridx il-mewt tal-midneb, imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti dejjem toffri lilek innifsek il-missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li jien Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla għani fil-ħniena li sejjaħt il-San Ġwan Pawlu it-Tieni biex imexxi l-Knisja tiegħek. Għati lilna l-imsaħħim it-tagħlim tiegħu. Niftu qalbna bil-fiduċja għall-grazzja salvivika ta' Kristu il-feddej waħdini tal-bnedmin. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, lil kull wieħed minna Alla tana grazza skont il-qies tad-don ta' Kristu. U għalhekk li tgħid l-Iskrittura tela fil-għoli, jassar lil siera ta' doni lil bnedmin. Tela, xi fisser dan għajr li hu niżel ukoll fl-inħawi l-aktar t'isfel tal-art. Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-smewit kollha biex jimla kollox. Huwa dan li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti u lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfien tal-iben ta' Alla. Insiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu.
ma nkunux aktar trabi, mitfuajn lawn u lem u mkaxkra minn kull riħ ta' talim bil-qerq tal-bnedmin u bl-ingann tagħhom biex iwasslu lil ħaddieħor fl-iżball. Imma waqt li nagħmlu s-sewwa fl-imħabba nikbru f'kollox fih, f'dak li hu r-ras, Kristu. Fih il-ġisem kollu jsib rabta u għaqda tiegħu permezz tal-ekkiesi kollha li jservuh skont il-ħidma ta' kull waħda minnhom biex jikber fih innifsu u jinbena fl-imħabba. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu fl-imkien fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Flimkien, fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, lejha it-tribujiet li jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Flimkien, fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru l-isem tal-mulej għax hemm twaqfu it-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Flimkien, fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Ma nitaxxax bil-mewt tal-midneb imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. Koll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: Tasbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed midinbin mill-Galilin l-oħra biex sofru dan kollu? Le ngħidilkom. Imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu bħalhom. Jew dak it-18 ir-ruħ li fuqhom wara waqa' it-tarri ta' Silwam u qatlhom. Tasbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom. Imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra ta' tin imħawla fl-alqa, ma rifittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-alqa ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra ta' tin u qatt ma sibtilha. Mela qlaħħa, għax għalfejn se tibqa' itkit l-art. Issa dak wieġbu intħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nasqilha madwara u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mlejn tagħmel il-frott, jekk le, aqlaħħa barra. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Silta minn San Luqa, kapitlu 13, hekk xtaqt nieqaf ftit fuq iktar it-tieni parti ta' dina il-parabola. Bil-Malti għandna l-espressjoni aħna negattiva. Ħajja Alla nisimgħu xi ħaġa, seħħ xi ħaġa u aħna isna hekk naħsbu li Alla pattija lil xi ħadd għax għamel ħażin u ngħidu din l-espressjoni Maltija ħajja Alla hekk jissoqlu. Alla din mhix il-mentalità t'Alla. Qed ngħid hekk għaliex hekk illum il-parabola tal-lum issegwi ġrajja storika li seħħet veru. Pilatu pattija li xi wħud li qamu kontrih, Galilin.
Fat il-kelma jibsa ħalla d-demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċju. U mbagħad seħħ ukoll fatt storiku waqa' dan it-torri u kien hemm 18 ruħ li spiċċaw vittma tal-waqa' dan it-torri. U Ġesu nisidilhom intom taħsbu daw in-nies spiċċaw vittmi ta' Pilatu jew ta' din il-ġrajja għax kienu iżjed ħatra minn nies l-oħra, kultant aħna hekk naħsbu iseħħ xi ħaġa u ngħidu f'appuntu kif qed ngħid ħajja Alla hekk ħaqhom Alla ma jirraġunax dan il-mod. Alla ma jpattix. Alla ħares, Alla jimxi magħna hekk, Alla ħares. U fil-fatt il-parabola li smajna mbagħad li salu ajatina mbagħad li Ġesu jwassal mbagħad lin-nies tiegħu dil-famuża siġra tat-tin illi ma tagħtix il-frott. U il-ġardinar jgħidu sma' l-ħabarra din is-siġra. U s-sidru jgħidu għal-ħabarra li ġardinaru, jgħidu ti għantu għanaqra ċans, forsi tagħmel il-frott. Ek din hija paraboli torina il-paċenzja tal-Alla mal-bniedem. Aħna nonsu li Alla ux veru. In-nies jikkundannawna ħafna drabi, imma Alla ma jikkundannax, Alla jaħfer, Alla jtina ċans nagħmlu aħjar. Sfortunatament kif qed aħna faċli ngħaddu l-kumment ħajja Alla ħaqhom Alla ma jimxiex hekk magħna. Il-ħina tiegħu hija tant kbira, kien nagħmel ħafna kuraġġ il dawk li tiseguna anke permezz tal-mezzi tax-xandir, jekk qed tagħta qalbek minn Alla, Alla jħobbok kif inti. U jtik iċ-ċans tibda mill-ġdid, taqtax qalbek. Importanti li tipprova tagħmel aħjar. Hekk din il-parabola ta' siġra tat-tin hekk titwassal din il-messaġġ ta' Ġesu jagħtina ċans ninbidlu, jagħtiha ċans li siġra tat-tin tagħmel il-frott. Jekk tħossok imkisser u mfarrak, taqtax qalbek, jekk dur lejn Alla, u Alla kapaċi jaħfillek, jaċċettak kif int. Kultant naħsbu aħna illi aħna Alla m'għandux maħfra lina, mu veru xejn. Alla huwa ħniena u mħabba, għandu paċenzja mal-bniedem. Il-kelma hija paċenzja, mhux veru. Ħafna drabi aħna n-nies m'għandniex paċenzja mal-oħrajn. Anke jekk xi ħadd jagħmilna xi ħaġa, faċli jekk nikkontemplaw l-impattuha. Alla ma jgħaddimx magħna hekk. Alla jtina ċans nindunaw bl-iżbal tagħna u nagħmlu aħjar. U allura nixtieq kif għedtek biex m'għandhomx ħafna veru nagħmel kuraġġ il dawk li tisseguna nerġa' ngħid permezz anke tat-televiżjoni, tal-YouTube, tal-Facebook, jekk tħossok il-bot minn Alla u tixtieq tersaq lejhek u tħossok bidneb. Hekk dina l-parabola ta' siġra tat-tin illum tagħmilna kuraġġ. Alla jħobbok. Alla li fil-ħniena. Dil-kunċett tal-ħniena anki naħseb tiftakru hekk il-qaddis li nċċelebraw illum Ġwanni Pawlu T. Jingħidu Ġwanni Pawlu T. San Ġwanni Pawlu T. Hekk waħda mill-kitbiet sbieħ tiegħu hekk kienet propru fil-ħniena tal-Alla. Alla għani fil-ħniena. Alla kbir fil-ħniena tiegħu. Jieħu paċenzja mal-bniedem, itina ċans, it-temp tagħna Alla jirrispettah. U għalhekk jekk nagħmlu kuraġġ illum quddiem il-kelma tagħna li tant sabiħa hija kelma ta' kuraġġ. Il-mulej jaħfer, jagħtina ċans induru lejh. U nixtieq tinaqdu miegħi biex nitolbu għal dawk li jħossuhom xi ftit il-barra fil-periferija biex jiftakru li Alla jħobbhom kif huma. U lest li jħaddanhom miegħu. Qed naqraw din is-sena l-Vanġel ta' Salluqa, il-Vanġel tal-ħniena tal-Alla. Salluqa għandu fost l-isbaħ paraboli dwar il-paċenzja tal-Alla, il-ħina tal-Alla, Alla li jħabbeb il-midneb li għanqu miegħu tant paraboli sbieħ, il-parabola tal-Ibri ħali fost l-isbaħ li għansibu fis-Salluqa. Fejtura appuntu kemm Alla jħobbna u jieħu paċenzja bina. U għalhekk jekk nitlob ħafna kif qed inaqdu miegħi waqt din qudiesa ħalli niftakru f'dawk ħutna li forsi jħossuhom kissra u mfarka biex iduru lejn Alla. U Alla iħaddinhom ħalli jagħmlu l-frott. Mhux se jqaċċathom assolutament. Imma bħal il-missi tal-Ibri ħali iħares il-qudiem u l-midneb jgħidlu ejjew nagħmlu festa. Alla hu festa u festa tal-imħabba huwa festa tal-ħniena kbira tiegħu.
Issa b'kuraġġ hekk induru lejn il-Missier tagħna fis-sema, propju hekk anki fid-dawl tal-ħsieb li għadni kemm wassaltilkom hekk li Alla huwa ħniena huwa mħabba, induru lejhu b'kuraġġ resqulu it-talb umli tagħna. Torbuk mulej għall-Knisja, mu speċjali l-Knisja f'pajjiżna, biex bil-kelma u bl-emil issejjaħ il-bnedmin għall-konverzjoni li twassalhom għal ħelsien tas-sew tawli Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk f'dina il-festa ta' San Ġwan Pawlu II nitolbu għall-Papa Franġisku biex il-mulej jtih il-erf u l-għaqal. L-Ispiritu Santu jaraf ikun id-dawl tiegħu ħalli f'dawn żmien diffiċli jaraf ikun missier għal bnedmin kollha fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex l-impenn soċjali dawk li jemmnu jissupera id-diplomazija tal-Istat biex isseħħ il-ġustizzja fid-dinja skont il-Vanġelu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitolbu għal paċi fl-Ukrajina. Il-bieraħ kif tafu hekk kien hemm ċaqliqa kien hemm laqgħa importanti bejn is-Segretarju tad-Difiża Amerikan u dak Russu. Hekk nitolbu biex ir-razzjonalità, ir-raġuni tirbaħ fuq l-armamenti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu biex kull nisrani jagħmel xogħlu b'attenzjoni partikolari lejn dawk li għandhom xi diffikultà fil-ħajja jew huma mmarkati mid-batija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kif qed ukoll fl-omilija nixtieq nitolbu għal dawk li ħossuhom xi ftit il-bogħod minn Alla hekk, li forsi jaħsbu li għalihom m'hemmx fejqan, m'hemmx ħniena, m'hemmx maħfra. Tolbu dal-ħutnek biex jiskopru kemm Alla huwa ħniena huwa mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal komunitajiet ta' pajjiżna, komuniti nsara, biex jitalmu juru sabar ma' dawk li qegħdin fil-periferija u jkollhom il-kuraġġ jiżraw il-kelma Alla kullimkien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U tajb ukoll nitolbu l-ħudna l-mejtin kollha, mu speċjali dawk li ġu minna li tant ħabbuna fil-ħajja, mu li jagħtihom il-paċi li tant ħadmu għaliha f'din id-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej daw it-talbiet umli tagħna dalgħodu, il-ħnina kbira tiegħek tbiddel qlubna sabiex ħilsa minn kull ħażen, ngħixu biss għalik fil-qadi ta' ħudna l-bnedmin l-oħra bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qed nofrulek mulej dan is-sagrifiċċju ta' tifħir fil-festa ta' San Ġwan Pawlu II Papa, qalbna qawwija li bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżukħar il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq
U sewwa xieraq tas-sew mulej missir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus jina. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Pawlu Tieni, intqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talbja millek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu qaddesin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidulek bla jeda Qaddis, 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 Moli Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Tolbuk mulej tqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u tal-inbit, x'isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kora li klaħal kalċi reġerat il-ħajr taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jqbal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-mafra ta' bnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nittolbu lill-Ispiritu Santu jilqana hawn quddiemek jaqqadna ġisem wieħed li lna l-koll nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, mu speċjali l-Knisja f'Malta. U taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar f'ħutna kollha li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħalhom quddiemek fid-daw tas-seb tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għatilinna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien ma' Marija, Alla u Omna, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha, ma' San Ġwan Pawlu Tieni li ħajjithom li jemexu fl-imħabba u l-biberja miegħek. Għamilli magħhom faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. U bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien nitolbu bl-istess talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema u iktar fl-art. Ħobs ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naffu minn ħati għalina, iddaħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Tolbuk mulej taħlisna minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mur Jesu Kristu intet la postik ħalkom il-paċi, natikom il-paċi tiegħi. Tħares lejn dnubietna mulej, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għat il-Knisja l-aqda u l-paċi li trid fiha illi tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi xulxin, paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan il-Ġesu ħaruf Talla, dan il-Ġesu li jħenna lina u jaffrina d-nubietna u jħabbibna mal-missier fis-sema. Ħelin dawk li jixtiequ jiċċavuh. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ek mġdid nedu grazzi mulejta li laqana fl-imkien dil-lodwa sabiħa ta' Ottubru. Grazzi mulejta li tiqaf magħna, tal-li tħobbna tu ssibna, tal-li tberikna bil-grazzi tiegħek u tipprovdilna. Grazzi tal-familji tagħna, ta' wuliedna, ta' tfal ta' wuliedna. Grazzi mulejta li inti missieri taħfer in-nuqqasijiet tagħna u tagħtina ċans turi tant paċenzja magħna biex nagħmlu aħjar. Nittolbu. Mulej għala tagħna it-qarbina li għadna kemm għamilna iżżomm ħajfina dakinhar ta' mħabba li bieħteġġeġ San Ġwan Pawlu Tieni Papa biex ingħata bleda għal ġid tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Ek nixtieq tinaqdu miegħi biex nofu dan il-Riżarju mqaddes għal pajjiżna. Ek Ġwanni Pawlu T, San Ġwan Pawlu T, kellu tant imħabba għal pajjiżna. Nitolbu flimkien din it-talba l-Omna Marija biex Marija tkompli tħares in-nazzjon Malti. Alla tagħna sma' t-talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubietna, għalisna minna tal-infern, kull ġenna l-erbih kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidrawru misteru tal-glorja, da Ġesu Kristu għam minn bejn imwiet. Missierna li jinti fisma wiet, jitqadis ismek tili saltnatek, ikulli titint kif fis-sema u da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, Mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twiet għalina li tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubietna, ħarisna minnatu l-infern, u ġenna l-erbih kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni missier tal-glorja da Ġesu Kristu tal-assema. Missierna li jinti fis-sma wiet jitqaddis ismek tili saltnatek, ikulli titint kif fis-sema u da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, mberek il-frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glora l-Missier, l-Liben, u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tana, Ġesu li twetalina li tkuni bintijek bħalna. O Ġesu tijaj, aħfridna d-nubietna, aħlisna minnata l-unfen, u ġenera l kolla, specialment il-dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijek, li kontemplaw fit-tiet misteru tal-glorja, da Sjan Ġesu Kristu bati Spiritu Santu fuq l-Apostli. Missejna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif fis-sama u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glora l-Missier, l-Liben, u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tana, Ġesu li twetalina tkuni bentijek bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna t-nubietna, aħlisna minnata l-unfen, u ġenera bih kolla, specialment il-dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijek, li kontemplaw ir-raba misteru tal-glorja, la Sidna Marija ġimtela s-sama bil-ruħu bil-ġisem. Missejna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif fis-sama u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt
tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glora l-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, orina l-inti omna, għalli kisma t-talb ta' Ġesu li twetalina u li tikun bidem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, għalisna minnata l-ufen, u ġenera kollha, speċjalment il-dawk għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Li kontemplaw fil-ħames misterju tal-glorja, ta' Sidna Marija, ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek Tnisa l-tnatik. Ikulli titin kif fis-sama u ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kien fost in-nisa, u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glora l-Missier, lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, orina l-inti omna, għalli kisma t-talb tagħna, Ġesu li twetalina li tkun iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek jaffrinna d-nubietna, għalisna minnata l-unfen, u ġenera kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ingħajtu, rixaħna turufnati u li teba, lilek nitniedu, aħna u nikbu u nolfqu dan id-dwitt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna, dawk l-għajnejt jekk tal-ħnina, u urina
wara dan it-turufnament, li Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o ħelwa, Verġ Marija. Ntolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missina li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titinkib fis-sema u hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-misriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma dejjem fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Benana li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed sapja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tisoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana misla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li neħid nubit ta' dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit ta' dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li jenna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-roħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. U ngawdu il-farħ ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-Sammik l-Arkanġlu. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtar tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti tal-ħażen li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-fidej u għarus għal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kum missier għalina wkoll
u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Paul Missirina, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Prega, itlob għalina. Beato Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. San Juan Paoluttini, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U għalla li dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru ta' ġisem u d-dem tiegħek. Jekk li nħossu fina bla jeda, dak rappetinna l-fidwa tiegħek, illi tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Bira Malla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe, arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.